Mil-ġimgħa d-dieħla se jibdew jintbagħtu littri lil dawk li applikaw għal qabar fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Ħabar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern u qal li dan se jsir biex imbagħad fit-tielet ġimgħa ta' Mejju jibdew jingħataw l-appuntamenti biex jiffirmaw konvenju. Għalli b'kollox huma 2880 in-numru ta' oqbra li huma disponibbli għal konvenju bi 371 minnhom diġà huma regolarizzati bil-konvenju firmat u li issa allura m'għandhomx għalfejn jerġgħu jirreġistraw. Chris Fern qal minn mindu bdiet tinġabar l-istatistika fl-1995 hemm il-fuq minn 4000 talba l-qabar ġdid fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Buħut minn dawk li għamlu talbiet ilhom jistennew is-snin. Issa wasalna f'punt fejn nistgħu nibdu noħorġu s-sejħa l-konvenji. Fil-fatt għandna numru ta' persuni li xħut minnhom ilhom aktar minn 20 sena illi għamlu rreġistraw biex ikollhom qabar ġdid u fil-ġurnati li ġejjin ħanoħorġu ittra ta' stedina lil dawn il-persuni skont l-ordni li għandna fil-lista stabilita biex imbagħad lejn l-aħħar ta' Mejju nibdew niffermaw il-konvenji ġodda. Dan il-proġett fiċ-ċimiterju tal-Addolorata se jiswa madwar 18 miljun euro. b'6 miljun euro se jkunu fuq restawr u 12 miljun se jinvolvu l-estensjoni tal-istess ċimiterju.